Merba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Zizi u sħaba, ejjan sejħulhom. Aw Zizi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U Kika hawn ukoll? Aħna nistgħu nibdew, intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Kontu tafu li xor il-parrukkiera u li taqta tisboħ tilli xew tinnok laxxar? Il-parrukkiera jkunu tassew kreattivi, tant li tista' tmur għandhom u jagħtuk dehra ġdida. Jeżisti wkoll il-barbier, dan imorru għandu l-irġiel biex jaqtaw xarhom u jqaxxru l-leħja. Bonġu Zizi! Donnok għadek tqum. Mill-aħwa kemm qomt b'xarek imgerfex Zizi. Zizi qed tipprova tirranġa xara, imma xorta jibqa' mgerfex. Min kollox qed tipprova tagħmel u xorta qed jibqala mgerfex. Zizi qed tipprova tagħti xara biex joqgħod f'postu. Qed tipprova tilbes beretta jew forsi kappell. Xed titfa' fuq rasek Zizi. Mela l-kazzola nilbsuha fuq rasna x'kull waħda wkoll. X'biċċa din? Issa se nagħmlu Zizi. Zizi u sħaba qed jinġabru l-kol mal-mejda tal-ikel biex jieħdu l-kolazzjon flimkien. Il-kol qed isaqsu lil Zizi x'ġaralu xara, qed tispjegalhom li pruvat minn kollox biex tirranġa xara u kollu kien għalxejn. Xara ddeċida li jibqa' mgerfex. Baba qed tgħid lil Zizi li xara mhux joqodilha sew għax aktarx li kibrilha wiss u wasal iż-żmien li taqta' daqsxejn. Baba tofri li tieħu lil Zizi sand ġożetta x-xar. Hekk aħjar Zizi, kemm ġejt isbaħ? Jeżistu ħafna xogħlijiet li fihom tista' turi u tuża l-kreattività tiegħek. Bħal ngħidu aħna il-kok. Dan xogħol hu li minn l-ingredjenti joħloq l-ikla bnina. Jeżistu wkoll il-kittieba. Dawn xogħolhom hu li jiktbu jivvintaw stejjer li mbagħad jiġu ppubblikati f'kotba jew irrexxtati fuq it-television jew palk. U x'ingħidu għall-artisti u diżinjaturi. Dawn xogħolhom hu li ħorqu arti ġdida. Mhux fuq it-tila biss, imma saħansitra anke permezz oġġetti. Il-ħwejjeġ kollha li għandek fil-gwarderobba kollha ġew iddiżinjati minn xi diżinjatur bravu li dam jaħseb ħafna x'materjal, x'kulur u x'disinn għandu juża. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gos flimkien. Nispera li nerġgħu narok, nispera tkun ferħan. Għax sama ħna nerġgħu narok, nixtiequ lef tkun daħkan.